ħajja tagħna jkollna nafdaw diversi persuni, forsi wkoll mingħajr ma naħsbu. Meta mmorru għand it-tabib ma jgħaddilniex dubju li dak li se jgħidilna mhuwiex se jkun għall-ġid tagħna. U jekk imorru xi vaganza, ma jgħaddilniex dubju li l-pilota jaf isuq l-ajruplan, jew jekk naqbad tal-linja naf li x-xufier jaf isuq dik il-karozza. Imma x'kultant insibu diffiċli biex fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna nafdaw falla li ħalaq is-sema u l-art. Għalhekk illum se nżommu b'regola li meta narawna blaħila jew beżana li rikorru lejn Alla bħaliben lejn missier tajjeb u ħelu. Il-bniedem ma jista' xejn jekk Alla ma jkunx miegħu. Aħna kreaturi tal-Alla u għalhekk għandna wsq raġun biex nikkonfidaw u biex nittamaw fih, għax missier qatt ma jista' jkun li jinsa l-uliedu għax iħobbhom tassew. X'inhu huwa impossibbli għal Alla? Għalhekk ħadd li jrikorri lejn Alla m'għandu jġarrab konfużjoni. Alla tagħna l-libnu u miegħu tagħna wkoll kollox. Mela m'għandniex raġun li nitbeżżhom mill-ledewwa ta' ruħna jew ta' ġisimna meta aħna nsejħu fuqna l-isem potentissimu tiegħu għall-meriti tal-feddej tagħna Kristu Ġesu. Jikkonfida f'Alla minn bl-Ispirtu bil-verità ifittex l-Alla u l-ħwejjeġ ta' Alla u jitlob mingħajr ma jmur l-għawn u l-għin f'qalbu. Ejjien naqdu l-kull bħala familja waħda u quddiem Ġesu Ewkaristija nitolbuh il-grazzja li nittamaw fih fil-ġranet kollha tal-ħajja tagħna. Wara kull invokazzjoni ngħidu flimkien qatt jiena l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla għawmien u ħajja tal-bnedmin. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla teżor ta' min jixtieqek. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla li tiġi onorat biss mill-lumli. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla li tiglorifika lil min jiglorifikak. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla li min ifittxek isibek. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla li tilqa lil min jirrikorri lejk. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Inti intalla li tfittex il min jadurak bl-ispirtu bil-verità. Għatina l-grazzja tiegħek o Sinjur. Quddiem dan is-Sinjur tagħna ejja wissa nagħmlu ftit ħin fis-skiet u nitkellmu miegħu bħala wlied mal-missier tagħhom.